Mill-14 ta' Ġunju, residenti minn djar tal-anzjani li tlaqmu kontra l-COVID-19 se jitħallew joħorġu maqraba li l-koll huma mlaqma kontra l-virus u se jiġu sorveljati għal xi sintomi relatati mal-COVID-19 mar-ritorn tagħhom. Dan ħabbru l-Ministru għall-Anzjani Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjega r-raba' rilax tal-istituzzjonijiet fid-djar tal-anzjani maqsuma f'fażijiet differenti. Mill-4 ta' Ġunju żjarat fid-djar tal-anzjani se jsiru bejn l-10 u nofs ta' filgħodu u 11 u nofs ta' filgħodu u bejn il-5 u 6 u nofs ta' filgħaxija. Kull resident jista' jżur viżitattur wieħed kull darba u t-tul ta' żjart tkun ta' 25 minuta. Huma biss il-viżitaturi li tlaqmu kompletament li jistgħu jitlu fil-kmamar ta' residenti u tul iż-żjarat trid tinżamm id-distanza soċjali u tintlibes maskra filwaqt li min mhux imlaqqam irid jibqa' jintaqa' fiż-żona komuni. Residenti imlaqmin u li għandhom appuntament tal-outpatients fl-isptar se jiġu sorveljati għal xi sintomi possibbli relatati mal-COVID mar-ritorn tagħhom fid-djar. Residenti li mhumiex imlaqma se jintalbu jsegwu 5 ijiem kwarantina u jsirulhom test. Residenti ġodda li jiddaħlu fid-djar tal-anzjani mill-komunità u jkunu mlaqmin se jsirulhom test u dawk li ma jkunux imlaqmin jibqgħu 14 jum kwarantina qabel jitlaqmu. It-tieni fażi se tidħol fis-seħħ mit-8 ta' Ġunju fejn iċ-ċentri ta' matul il-jum se jibdew jilqgħu fihom 8 anzjani u 3 ħaddiema. Mill-14 ta' Ġunju residenti se jkunu jistgħu jattendu appuntamenti mediċinali barra mid-djar tal-anzjani, akkompanjati minn qraba li jkunu mlaqmin. Il-Ministru Farrugia spjega li r-rilaxx ta' restrizzjonijiet qegħdin jsiru wara konsultazzjoni mad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika u l-Awtorità għall-Istandards tal-Ħajja Soċjali. Fakkar ukoll li minn mindu ġew rilaxxati xi miżuri fiż-żjarat tal-anzjani ma kien hemm l-ebda żieda jew bidla fin-numru tal-każijiet tal-coronavirus. Tielet fażi ma kien hemm l-ebda impatt negattiv issa stajna immorru għal fażijiet li jmiss. Fażijiet li ħajkunu fl-4 ta' Ġunju, 8 ta' Ġunju u l-14 ta' Ġunju fejn hemmhekk anke residenti jistgħu joħorġu mal-familjari tagħhom b'ċertu protokoll.